Nibqgħu ninsistu li l-Gvern m'għandux jintaxxa żieda tal-għoli tal-ħajja. Kien dan li qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg il-ħadd filgħodu waqt il-programm Analiżi ppreżentat minn Julian Borg waqt li kien qed jindirizza l-kwistjoni tal-għoli tal-ħajja fejn qal kif il-Gvern Laburista qed jieħu deċiżjonijiet li qed ikissru l-poplu Malti. Bdiewa għalunna mela aħna dak is-sagrifiċċji kollha u ma jgħinix. U issa ġab l-ikel tal-friża jikkompeti iktar ma l-ikel frisk tagħna. Bernard Gregg tkellem ukoll dwar il-bżonn ta' tibdil fil-mudell ekonomiku li qed jibqa' marbut miegħu l-Gvern Laburista minkejja li ħafna appellaw li dan jinbidel. Jidher ċar illi hemm bżonn ta' bidla. Illum l-imsieħba soċjali kollha jaqblu li dal-pajjiż għandu bżonn ibiddel il-mudell ekonomiku. Mhux kulħadd jaqbel kif għandu jinbidel. Ħalli nitkellmu ċar. Mhux kulħadd jaqbel kif u x'għandna nagħmlu, però qegħdin naqblu li rridu nbidlu l-mudell ekonomiku. Il-Gvern biss mhux qed jaqbel. Jew aħjar il-Gvern jaqbel għax jaf xi problemi qed joħloq imma jibża kif diġà qed. U għalhekk hemm bżonn Gvern nazzjonalista illi jkun jista' jwettaq din il-viżjoni ekonomika. Bernard Gregg qal kif Robert Abel qed jara x'jagħmel biex ikisser lil dawk li ma jaqblux mad-deċiżjonijiet tiegħu. Hija ċara li l-governanza tajba dal-Gvern iremija. Mhux tal-li remija tal-li qed jattakka l-qrati tagħna u l-maġistrati. U qed jattakka l-qrati u l-maġistrati għax m'għandux kontroll fuqhom. Issa qed jattakka wkoll l-Standards Commissioner li kien hawn, il-George Isler. Għaliex? Għaliex kien hemm deċiżjonijiet li ma marrux kif xtaqu. U allura issa qiegħed anke dak iż-żmien imma issa irid jattakkah ukoll. F'kelma waħda, kull ma jaqbilx miegħu irid ikissru. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista mer referenza wkoll għall-ġlieda ta' pajjiżna kontra l-vizzju tad-droga fejn innota kif il-Gvern kompletament qata' qalbu. Ma li jew il-Gvern li jrid jgħin it-traffikant li qata' qalbu mal-ġlieda kontra droga jew aħna li qed nitkellmu ċar. Il-ġlieda kontra droga trid tibqa', id-droga tagħmel ħsara lit-tfal tagħna, liż-żgħażagħ tagħna, lis-soċjetà tagħna u Partit Nazzjonalista se jibqa' ċar u militanti fuq din il-kwistjoni. Quddiem dawn il-kwistjonijiet kollha li Gvern ta' Robert Abela qed iġib fuq pajjiżna jew jagħżel li jinjorhom, Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jkun qed jassigura li l-Maltin u l-Awċini gawdu minn ħajja serena. Gvern Nazzjonalista huwa gvern bil-għaqal, bil-par idejn sodi li jista' jindirizza l-bżonnijiet tiegħek u tal-familja tiegħek. Kristin Mamo għan Net News.